Min mar jivvinta it-takkuna. Min eżatt tivvinta ma nafux, imma li nafu żguru li żraben bit-tkaken ilhom jintlibsu żmien twil. Fl-oqbra antikissimi tal-Eġittu diġà kien hemm xhieda ta' da. Eluf ta' snin wara, fl-1500, in-nobbiltà Ewropea kellhom vizzju jilbsu takkuna li kienet tkun maħduma apparti miż-żarbun. Kienet utli għal meta jirkbu żwiemel u biex iżommu saqajhom sodi. Interessanti li dak iż-żmien it-takkuna kienet xi ħaġa kemm tan-nisa kif ukoll tal-irġiel. Il-famuż Louis XIV kellu skarpan bl-isem ta' Nicolas Lestage li kien jaħdimlu żraben bit-takkuna ta' xi 4 pulzieri. Imma mhux Louis XIV biss rid jimpressjona bit-tkaket. Min iktar? L-iktar żarbunali li qatt inħadem sewa iktar minn 700,000 lira. Żarbun b'takkuna stiletto bid-djamanti mill-Kuwait li kienet libsitu l-kantanta Alison Krauss waqt l-Oscars tal-2004. Li milola takkuna li qatt intlibset. Ara, lejn nofs is-seklu 1500 fl-Italja ħarġet moda ta' żraben jgħidulhom Chopin. Kellhom bħal pedestal tal-injam jew tas-sufra. L-ġieli kien ilaħħaq mal-24 pulzier. Sintendi, ma konx timxi bihom malajr u rrid serva tagħtik daqqatit. L-idea tal-platform reġgħet ġiet moda mbagħad fis-sebgħinijiet. Imma mhux dak it-tip ta' għoli. Ma' żmien, flok ma t-takkuna baqgħet sempliċiment mezz ta' kif titwal, saret ukoll mezz ta' kif tidher attrajenti. Fil-ħamsinijat ħarġu moda tkaken stiletto, żraben li għadek issib ħafna minnhom fil-ħwienet illum ukoll. Għal-kurzita, xi tfisser stiletto? Propjament, l-istiletto hija speċi ta' mus li kien popolari ħafna fi żmien meta l-armar kien ikun tal-ħadid. Kellu l-vantaġġ li seta' jgħaddi minn kull xaq irqiq, jidħol fil-font u joqtol, apparti li kien arma li faċli taħbija. Għalkemm it-takkuna tal-istiletto kapaċi tkorrik u għalkemm irqiqa mus mhijiex. Takkuna stiletto tista' tkun bejn 2 pulzieri u 7 pulzieri, imma l-importanti hu li tispiċċa l xejn għal xejn. Inqas minn wisa ta' 7. Perikolużi xejn? Ħafna, meta tqis li takkuna bħal din toll is-sieq ta' mara b'xi 35 grad, daqs żurżieqa, b'riżultat il-pis ta' persuna normali mitfuħ għall-ponta jiġi ekwivalenti għal 48,000 kilo. Isek għandek il-junfant jafas fuq il-ponta. Mhux ta' bxej li jekk jirfsek xi ħadd bit-takkuna tweġġa' u mhux ta' bxej jgħidulek ma tilbis takkuna fuq il-membrane. Apparti ħsara li tagħmel madwarek, it-takkuna l-iktar li perikoluża għal min jilbisha. Mijiet ta' eluf ta' nisa jkorru kull sena. L-ħfef ħaġa li takkuna tinqabadlek f'xi sprall, jew li tiżloq biha, jew li teħillek. Apparti il-problema fl-irkoppa, fl-arqub, fis-sieq, fir-riġel u fid-dar. Anka l-mudella Naomi Campbell, professjonista ta' kif timxi bit-takkuna, kienet waqgħet li kienet qed timmudella żarbun ta' Vivienne Westwood.